paw Cremona laħa isqob ġdid. Jider li bdejna s-sena bit-tajjeb, jien naqtajt xari ġejt nider aktar pulit. Malta fi frar is-16 klassifikata bħala d-gawdija ta' ħajja ta' kwalità. Fil-Valentine wara 17 sena il-mara qalt li tħobbni bis-serjetà. Dal-kalendarju kien fiċrajiet u stejjer, il-sinies seksi fuq dawn il-bżejjer. Aħbarijiet u xiqlajiet, aħna l-Maltin minn dawn maħniex neqsin. Mela f'Marzu intefqu 20,000 lira biex traw dabita l-konkatedral ta' San Ġwan. Il-Labor rebbu il-konsilli lokali, jien kelli l-berda jobqajt naħdem bħal rufjan. Fix-xar ta' April sar ftehim ma' Smart City, 5,600 impjega l-Maltin. U Marsa xlok saru champions tal-futbol, kem smajtom jajtu l-lampuki għadhom ħajjin. Dal-kalendarju kem fiċrajiet u stejjer, il-sinin nies seksi fuq dawn il-sejjer. Aħbarijiet u xiqlajiet, aħna l-Maltin minn dawn maħniex neqsin. Imbagħad f'Mejju tqaġġtu 3,000 siġra, il-vandalizmu u l-injoranza kien spikkaw. U Olivia m'għaddietx għall-Eurovision, kieku tlajt jien għall-festival kien nisiraw. Ġunju Don George sar l-ewwel qaddis Malti, ħafna Maltin erħewla lejn il-Vatikan. Jien kont sejjer u ħasbuni terrorista, sakemm interrogawni l-ħadd li fl-ajruplan. Dal-kalendarju kemm fih ġrajiet u stejjer, il-snin nies seksi fuq dawn il-gżejjer. Aħbarijiet u xiqlajiet, aħna l-Maltin minn dawn maħniex neqsin.